Fil-bidu tax-xahar id-dieħel il-qorti għandha tiddeċiedi dwar talba l-varjazzjoni ta' ordni ta' friżar maħruġa fuq l-ex chairman tal-kumpanija Progress Press Vincent Bohaġar illi jinsab akkużat b'ħasil ta' flus wara li allegatament irċieva mijiet ta' eluf ta' euro taħt il-Gentleman's Agreement mal-ex Chief of Staff Kastilja Kiċ Kemri. X'Kemri jinsab mixli separatament b'korruzzjoni u ħasil ta' flus kif ukoll b'reati oħra. Il-każ kontra Bohaġar u dak kontra l-partners tan Nexia BT, Brian Tonna u Karċini u l-impjegata ta' Nexia Catherine Bondin Carter kompla qudiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek. L-avukat ta' Bohaġar Veronik Dalli u Din Hingley talbu lil qorti biex tvarja l-kundizzjonijiet tal-ordni tal-ifriżar fuq l-ex chairman. Il-qorti qalet li se tisma' l-argumenti dwar it-talba fis-seduta li jmiss fuq il-pedana tax-xhieda kien imsejjaħ l-awditur Stephen Gallia illi qal lill-qorti li kien ħadem mal-akkużati b'mod partikolari ma' Brian Tonna għal snin twal. Gallia kien wettaq xi verifiki tal-kumpaniji tagħhom. Dawn kienu verifiki sensittivi li fihom inħass li l-użu ta' awditur ta' parti terza jkun aktar xieraq. Espert tal-IT maħtur mill-qorti preżenta kopja ta' rapport li kien ġabar dwar data estratta minn mobiles u apparat elettroniku maqbut minn diversi persuni brabtit ma' Progress Press. U aktar tard fis-seduta l-avukat tal-prosekuzzjoni Antwana Ġus mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali qal l-qorti li l-prosekuzzjoni kienet viċin li tħarrek l-aħħar xhieda tagħha.